Wara l-iskandlu li seħħ fl-Orkestra Nazzjonali qed tkompli tikber il-pressjoni fuq il-Ministru responsabbli Owen Bonnici kif ukoll fuq il-Gvern ta' Roberta Bela. Dan hekk kif quddiem dan l-iskandlu il-Ministru responsabbli kif ukoll il-Prim Ministru għadhom sikta. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien qed jieħu sehem f'sessjoni ta' Q&A illi saret fil-Gażin tal-Partit Nazzjonalista f'Ħażebbuġ bħala parti mill-attivitajiet illi jagħmel matul il-ġurnata f'din il-lokalità. Bernard Grech qal li quddiem dan in-nuqqas ta' azzjoni min-naħa tal-Ministru Owen Bonnici u quddiem akkużi serjissimi, il-Partit Nazzjonalista qed jitlob biex tintrefa' responsabbiltà u l-Ministru jirriżenja mill-kariga tiegħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar it-tkeċċija ta' Marjella Dimek li sa ftit tal-jemilu kienet qed tmexxi l-awtorità responsabbli mill-użu tal-kannabis. Tkeċċija illi hija turija ċara ta' kemm il-Gvern falla wkoll f'dan is-settur hekk kif daħħal baġla liġi mingħajr qafas regolatorju b'saħħtu dwar l-użu tal-kannabis. Il-Partit Nazzjonalista qed jeżiġi biex il-Gvern ma jkomplix miexi fit-triq tal-arroganza u jagħti widen għal ġid tas-soċjetà, speċjalment għal dawk l-aktar vulnerabbli li jistgħu jispiċċaw ikoll vittmi tas-sistema li ħoloq il-Gvern ta' Roberta Bela. Għalhekk Bernard Grech qal li l-Gvern irrid jara l-qafas regolatorju ikun imsaħħaħ immedjatament kif għandu jkun biex il-liġi tkun verament effettiva. Ma naqasx ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista jitkellem dwar il-kwalità tal-ħajja, hekk kif iktar ma jgħaddi żmien iktar qed jidher kemm il-Gvern ta' Robert Bela ma jinteressax minn dak li għaddejn minnu n-nies. B'kull ġurnata li tgħaddi qed jibqgħu jaffaċċjaw żidiet fil-prezzijiet ta' bosta prodotti bażiċi, fejn numru ta' familji anzjani u ħaddiema mhumiex ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Quddiem dan kollu l-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jkompli jaħdem sabiex itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin kollha.